27 sena ilu ġejt għall-ewwel darba bħala saċerdot fil-parroċċja ta' Ħalbalzan. Kont ħalt fil-Knisja, ħarist lejn Marija Annunzjata u tlabta li fi żmien ingħaddi f'din il-parroċċja bħala inkun għaddej tal-mulej u għaddej tal-poplu tiegħu. Illum nirringrazzja lil Marija li għernitni biex ngħix dak li tlabt. Meta llum inħares lura lejn dawn is-snin li għaddew, niddiskrivihom propju bil-motto li għażilt nożżu il-ħajja bl-imħabba. Hawn sibt komunità sabiħa li inbidlet tul is-snin imma baqgħet komunità ta' għożża u ta' mħabba. Stajt naqdi hawn bħala saċerdot bil-ferħ, bis-serenità u fil-ħajja ordinarja ta' kuljum. U jien miexi lejn il-Knisja ta' Ħalbalzan, aktar ma għadda żmien, aktar kon niġi ħeġġa f'din il-komunità. U ta' dan mill-qalbi nirringrazzja llum lil din il-parroċċja għażiża. Issa l-mulej permezz ta' Papa Franġisku talabni inkun għaddej bħala isqof awżiljarju din id-djoċesi tagħna. Talabni li dak li jextawn inkompli naqsmu ma' tant oħrajn f'Malta. Mhux li ma nibqax hawn għax hawn nibqa' niġi, imma li nifirxu. U bħal 27 sena ilu erġajt sibt f'Marija Annunzjata ispirazzjoni kbira għal dan u għajnuna verament faħta. Ifrajna fl-Evanġelju Marija mhux kollox fehmet. Kif ikun dan? Kienet l-ewwel mistoqsija li għamlet. U din ħaġa naturali bħal reazzjoni tal-profeta Ġeremija fl-ewwel qari. U risposta li l-anġlu ta' lil Marija ma spjegatx kollox. Imma Marija fehmet ħaġa importanti li dik kienet ir-rieda ta' Alla. U jekk tkun għaddejja tiegħu u kien se jagħtiha il-qawwa li kellha bżonn u jgħinha biex teleb il-biża'. Marija għedet il-fiduċja tagħha f'Alla li jħobb, li hu ta' min jafdah. U baqgħet din il-fiduċja sal-aħħar ukoll meta kien fl-aktar żmien diffiċli meta kienet taħt is-salib. Jien illum irid inħares leha u nitlobha biex tmexxini fil-missjoni li Alla qed jafdali f'idejja. Nitlobha tagħtini l-kuraġġ u l-qawwa li kellha hi u li nibqa' b'dan sal-aħħar anki fil-mumenti diffiċli taħt is-salib u li bħala f'ħajti dejjem ngħid hawn jien il-qaddej tal-mulej isir minni skont kelmtek. Nitlob il-Marija jien inħares leha din il-ġrajja speċjali ta' tħabbira Marija Annunzjata. Nitlobha li bħala nos il-ħajja u naħdem biex ħafna nies jożżu il-ħajja. Fil-mument ta' tħabbira, meta hi aċċettat il-messaġġ tal-mulej u il-mument li għandna fis-Santa tal-okkażjoni fil-pittura ta' Domenico Bruschi, hemmhekk hi saret bdiet fiha ħajja umana ġdida.
Ftit ġello li kienu, ma kienux jidru, imma hemm bdiet il-ħajja ta' Ġesu. U l-kwadru titolari li għandna hawnhekk fil-parroċċa tagħna ta' Marija Annunzjata li qiegħed hawnhekk li hu ta' Giuseppe Calleja juri mbagħad l-anġlu mhux kif narawh dik is-santa jew fil-statwa tagħna, imma f'mument eżatt wara. L-anġlu li jinżelu għall-kopteħ iqim din il-ħajja umana ġdida li bdiet ma' tmissil f'Marija. L-anġlu qed iqim dan il-miraklu ta' ħajja ġdida. U għalhekk hawn speċjalment din il-parroċċa Marija tallimna nożżu l-ħajja mill-ewwel mument ta' tmissil tagħha u nibqgħu nożżuha sa tmiem naturali tagħha. Imma wkoll fuq kull waqt ieħor. Hija għażiża l-ħajja fil-ġuf, hija għażiża l-ħajja barra l-ġuf, hija għażiża l-ħajja ta' min qiegħed bejn sema u ilma u bniedem u mhux xi biċċa amara f'nofs il-baħar. Hija għażiża l-ħajja ta' min hu waħdu u tilef kull fiduċja, hija għażiża l-ħajja ta' kull bniedem. U għalhekk nitlob il-Marija llum illi bħala noss il-ħajja u li nkun xandar tal-għożża tal-ħajja. Nitlob il-Marija wkoll li naqdi il-missjoni ġdida bl-akbar imħabba. Kull fejn hemm Marija fl-Evanġelju hemm dejjem ħafna mħabba. L-imħabba li hi espressjoni tal-fidi tagħna. San Pawl ifisser dan fl-ittra lill-Efesin li smajna fit-tinqari mod sabiħ ħafna fejn jgħid kunu twajba ma' xulxin, ħennu għal xulxin, aħfru lil xulxin, kunu mela tixħu lill-Alla bħala wlied maħbuba. Il-imħabba lejn kulħadd li ma tagħmilx distinzjoni ta' razza, ta' kulur, ta' reliġjon, ta' partit politiku, ta' ġeneru. Il-imħabba li taqdi mhux li tinqeda bin-nies. Il-imħabba li kif jgħid San Pawl tejna nwarbu l-imrar, il-korla, it-tajjir, l-ajjat. Unnutaw, San Pawl kiteb żmien qabel ma seta' jaqra il-kummenti li jkun hemm ħafna drabi fis-social media ta' żminijietna. Però li jgħid illum jgħid ħafna għalina biex aħna ma nkunux fost dawk li bi klimna ninsultaw il-ħaddieħor għax irridu nifhmu dak li għallimna il-mulej li meta inti tinsulta lil ħaddieħor l-iktar li qed tgħid fuqek innifsek xejn f'qalbek. L-imħabba tgħinna nelbu dak kollu li jweġġa, tgħinna naħfru u b'hekk ngħixu tassew fil-paċi ta' Alla. Għalhekk illum inħares lejn Marija u nitloba tgħinni biex inkun nisqof għaddej tal-mulej illi nfittex ir-rida tiegħu li nkun xhud tal-għożża tal-ħajja u xandar tal-għożża tal-ħajja u li nkun promotur tal-akbar imħabba fil-ħajja ta' kuljum. Għal dan nixtieqkom titolbu għalija u nixtieq ħafna din il-qudiesa ma' wkoll fi żmien li ġej titolbu għalija biex dan l-ispirtu ngħix il-missjoni tiegħi li Alla btali f'idejja ħalli nkun tassew isqof skont il-qalb ta' Alla. Bħala kappillan ikolli ngħid xi ħaġa veru? Ekku. Għandi fama li ngħid ħafna, jiġifieri
Prova noqgħod brav, noqgħod attent. Ekku, eċċellenza hija grazzi li qegħdin hawn. Insellem mill-eċċellenza tagħha l-President u l-Viċi Sindku wkoll illi qed jirrappreżenta s-Sindku illi xtaq ħafna jkun magħna llum imma proprju llum marad bid-deni. U allura kellu joqgħod ritirat, nirringrazzjaw anke tal-kooperazzjoni tiegħu li nsibu minn għandu dejjem. Ekku f'qalbi eċċellenza llum għandi din l-atmosfera jiena fl-aħħar flimkien ktibt ferħan u għandi biex. U ngħidha bil-qalb u ngħidha verament hekk. Meta l-Arċisqof qal biex neġib dil-parroċċa qatt ma mmaġinajt li wara ftit żmien ħansib ruħi ma' isqof. Kelli kollaboratur u issa sar isqof tiegħi. U allura hekk inħoss din il-grazzja ġdida li għamlitni attent aktar miegħi nnifsi u anke mal-ambjent madwar nittama li nippersevera f'din l-attenzjoni u f'din il-delikatezza li l-murieti sejaħ li għalija bħalissa. Illa li il-preżenza ta' isqof fostina għalkemm naf li inti ma żommix ħafna ngħidu bil-Malti. Imma il-grazzja qiegħda hemm, ġifieri l-qawwa ġdida tal-Ispiritu Santu li timxi miegħek emmi u jiena nemmen fiha qalbi kollha. U allura din il-komunità qiegħda tkun tassew mżejna b'mod ġdid, bi preżenza ta' mħabba u ħniena tagħna li ma bħala u li aħna l-koll nixtiequ fil-ħajja tagħna. U allura hekk jew ngħidu grazzi flimkien il-Alla l-imbierek. Jiena llum ukoll ngħid grazzi oħra flok lill-bnedmin, imma ngħidha lill-bnedmin ta' din il-komunità il għaliex anke biex iċċelebrajna din is-sija tal-lejla hekk f'dawn l-aħħar ġimagħtejn ħafna kuntatti ma' dak u ma' dik u ma' l-ieħor ma' l-oħra. Ir-realtajiet kollha tal-parroċċa anke kif rajna mill-kant u mis-sem momenti oħra ante ċelebrazzjoni, kull realtà ħadet sen b'mod armonjuż mingħajr ħadd ma jippretendi tal-ewwel u tat-tieni u dan huwa sinjal li dak li inti flimkien mal-kappellani li kien hawn qabel u s-saċerdoti li kien hawn bnejtu bil-mod il-mod qed jagħti l-frott ukoll għax huwa frott dan li naraw li kapaċi bl-għajnuna Alla u anki billi anki ċaħda tagħna nfusna ħafna minna kapaċi jaħdmu flimkien u jservu bil-qalb biex timbena din il-familja ta' Alla hawnhekk. U għalhekk il-preżenza tiegħek, eċċellenza, dejjem tkompli iżżejjed u tferraħ lilna. Aħna bħala komunità ukoll rajna li xtaqna naħallulek xi ħaġa miegħek hekk illi ta' isqof. U allura qed nirregalawlek din il-pjaneta u din il-mitra li llum il-biżt li inti użajt fil-ordinazzjoni tiegħek. U fl-istess ħin nixtiequ kieku nħallulek xi ħaġa f'idejk u allura ħsibna xi ħaġa f'idejk. Allura dawn it-tfal issa jippreżentewlek din il-ħaġa żgħira hekk fisibna l-koll li tfisser ħafna bis-simbolu tagħha u li nittama li inti tgawdiha fid-dar tiegħek jew fl-uffiċċju jew fejn tixtieq. Nixtieq nirringrazzja ħafna lilek Aziz Kappellan kif ukoll l-anġel tal-messaġġ. Nirringrazzja ħafna lilek u l-parroċċa kollha dan ir-rigal sabiħ tal-pjaneta u l-mitra
u anki issa diġbija ta' Marija Annunzjata li ifakruni ħafna dejjem f'din il-parroċċa u allura wkoll kunu ta' ispirazzjoni għalija matul dan is-snin. Ringrazzja ħafna lilek u lis-saċerdoti kollha hawnhekk preżenti llum kif ukoll dawk li ħdimt magħhom tul is-snin ta' l-ispirtu sabiħ ta' kollaborazzjoni, ta' ħidma flimkien tul dawn is-snin u tal-eżempju sabiħ li rajt ta' ħajja saċerdotali. Nirringrazzja ħafna u bil-qalb. Ringrazzja lilek Eċċellenza, President ta' Repubblika, tal-preżenza tiegħek din iċ-ċelebrazzjoni li napprezza ħafna. Ringrazzja il-Kunsill Lokali u lill-familji tagħhom, ringrazzja wkoll uffiċjali rappreżentanti tal-Gazini, taż-żewġ banet kif ukoll tal-partiti politiċi. U nirringrazzja lil tant nies li taw is-sem tagħhom fit-tħejjija kif ukoll fil-ċelebrazzjoni. Il-labbatini, il-korjiet, iż-żewġ banet li wassu nisaw, dawk li ħejjew il-fjuri, l-Knisja kollha. Kien hawn ħafna nies u jiena insertajt għaddejtaw rajt propju dak li qal il-kappillan kemm hija sabiħa din il-ħidma flimkien din l-okkażjoni kemm fi anfisha hija valur u kemm nies taw dan is-sem tagħhom. Il-kull wieħed u waħda nixtieq nirringrazzjahom bil-qalb. Nirringrazzja l dawk kollha illi tawni ħafna sapport u talb matul dawn il-ġranet. Nirringrazzja lilkom il-koll preżenti hawnhekk tal-partiċipazzjoni tagħkom għax permezz tagħkom se tkun tassew illum ċelebrazzjoni sabiħa. U fl-aħħar nett, ngħid l-aħħar mhux għax l-inqas, imma il għaliex immur lura għall-bidu, nirringrazzja ħafna l-familja tiegħi. Nirringrazzja lilhom għal l-għożla tagħhom u għall-imħabba tagħhom. Hemm minhom sifer illum u hemm min sifer għal ħajja ta' dejjem. Niftakar speċjalment fuq missieri illi għaddew għal ħajja ta' dejjem. Kien hemm xi ħadd qalli kemm kienu jieħdu gost kieku qegħdin hawn. U veru, però naħseb jiena qed jieħdu iktar gost fejn qegħdin. U allura dan lili iferraħni ħafna. U ċert li huma jgħinuni ħafna wkoll biex naqdi din il-missjoni li Alla fdali fidejja u naqdiha b'ħafna imħabba b'ħafna għożza. Nilkom il-koll, grazzi ħafna u kif dejjem ngħidilkom però ċert ħafna minna komplu itolbu ħafna lija. Grazzi ħafna.